Il-kabinet tal-Ministri l-ġdid magħżul mill-Prim Ministru Robert Abela u magħmul minn 17 il-Ministru u 8 segretarji parlamentari. Il-kabinet se jkollu fih 5 uċuħ ġodda ta' deputati parlamentari li fil-passat qatt ma servew la bħala ministri u lanqas segretarji parlamentari. Fl-età ta' 32 sena, l-avukat Byron Camilleri li serva bħala whip tal-gvern ingħata r-responsabilità ta' Ministru għall-Intern, Sigurtà Nazzjonali u l-infurzar tal-liġi, wieħed mill-akbar ministeri li jinkludi l-Pulizija, l-Armata u l-Protezzjoni Ċivili. L-ewwel darba li ħankun membru tal-Eżekuttiv, però diġà kont nattendi l-laqgħa tal-Kabinet fl-ewwel dejt u għaldaqstant inħossni kuntent ħafna li l-Prim Ministru wera daqstant fiduċja fija wara li rani naħdem matul dawn is-sentejn li għaddew u issa kommess li nagħti lura dik il-fiduċja b'ħafna xogħol u b'ħafna riżultati. Alex Muscat u Clayton Bartolo sostnew li qed iħarsu l-qudiem sabiex jaqdu r-responsabiltajiet li ġew afdati lilhom bl-aħjar mod possibbli. Nieħu gost naraħ jagħti spazju lil diversi anke membri parlamentari żgħażagħ sabiex bekk naraw anke li mill-gvern ikompli jsir it-tiġdid li hemm bżonn. Settur interessanti li għandu wkoll is-sfidi tiegħu, sija dak li għandu x'aqsam ma' ċittadinanza kif ukoll dak li għandu x'aqsam mal-IIP. Nafu li kien hemm naqra diskorsi mhux ħażin fuq l-IIP. Żgur li ħajkun settur importanti u ntuħ il-priorità li tixraqlu. L-avukat Stefan Zrinza Ozzapardi sostna li se jaħdem qatih fil-qasam tal-fondi Ewropej. Din il-kariga se tkun qiegħda toffri diversi sfidi interessanti, hija kariga li permezz tagħha rridu naraw li pajjiżna dejjem kollu a fair deal, iżda fuq kollox il naraw li l-fondi Ewropej li jingħata pajjiżna nużawhom bl-aħjar mod possibbli biex inkomplu l-andament kemm ekonomiku u soċjali għandna f'pajjiżna. L-iżgħar membru fil-kabinet hija Rosien Kutajjar fejn fl-età ta' 31 sena ġiet afdata bil-portafol tal-ugwaljanza u r-riformi. Min jafni jaf li jiena voċifera ħafna f'dak li huwa ugwaljanza u riformi. Għamilt riformi mill-backbench u ħankun bla dubju qed nagħmel ħafna riformi issa li għandi rwol fil-kabinet. L-iktar wieħed anzjan huwa l-Professur Edward Cicluna li se jibqa' jservi bħala Ministru għall-Finanzi u s-Servizzi Finanzjarji. Id-deputati kollha nisa li ġew eletti fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet fis-semm il-Partit Laburista għandhom kariga fl-Eżekuttiv, 2 ministri u segretarju parlamentari, bil-kariga ta' Justin Caruana bħala Ministru għal-Għawdex u bi Clint Camilleri bħala Ministru għal-Politika Agrarja u Sajt, Drittijiet tal-Annimali u Protezzjoni tal-Konsumatur. Għal-ewwel darba kemm ilu jgverna l-Partit Laburista, Għawdex se jkollu 2 deputati minn 3 li huma membri fil-Kabinett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.